Il-preżenza tal-Viċi Kap Nazzjonalista David Agius għall-inawgurazzjoni tal-uffiċini l-ġodda tal-Kunsill Lokali tal-Belt f'dak li kien il-Kafè Premier wassal għal qasma ġdida fost il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. F'chat group tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista għatta deputati batu messaġġi jistaqsu dwar il-preżenza ta' Agius waqt l-inawgurazzjoni l-ġimgħa li għadda. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu li l-azzjoni tas Sur Agius waslet biex għal darb'oħra tqajjem tensjoni kbira fil-grupp parlamentari. F'diskussjoni fuq WhatsApp, id-deputat nazzjonalista Clyde Pooley wieġeb għal kritika li saret minn ta' deputati qrib Simon Busuttil dwar il-preżenza ta' David Agius fl-inawgurazzjoni. Għalilhom li Agius ma kienx qed jipprova jintoġob mal-Ministru Owen Bonnici u fakkarhom li fi żmien l-ex kap Simon Busuttil il-Partit Nazzjonalista ma opponix li dan is-sit jingħata lill-Kunsill tal-Belt immexxi minn maġġoranza nazzjonalista. Staqsihom għaliex issa qegħdin jgħidu li għandhom ikunu kontra meta fil-leġislatura li għaddiet ħadd minnhom ma tkellem kontra li l-Kunsill tal-Belt jibda jopera minn dak li kien il-Kafè Premier. Bitweġiba l-ex Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami għalli huwa kien qiegħed biss iwassal il-messaġġ li l-preżenza ta' Agius waqt l-inawgurazzjoni ma niżlitx tajjeb man-nies. Għallu li jekk ħares lejn il-kummenti tan-nies fuq il-websites tal-aħbarijiet ikun biżżejjed għalih biex jifhem. B'ironija s-Sur Pooley staqsa jekk il-Partit Nazzjonalista għandux jivvota wkoll kontra djar li l-Gvern se jibni bil-flus taċ-ċittadinanza b'investiment. Il-qija kompli tisħon bitweġiba tad-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus u qal li ma jiftakar qatt li l-Partit Nazzjonalista jgħid illi s-sit għandu jingħata lill-Kunsill Lokali tal-Belt. Id-Deputat Nazzjonalista żied illi ma kienx kuntent ukoll bil-mod ta' kif is-Sindku tal-Belt Alexei Dingley ħalla lill-Ministru Owen Bonnici użaħ. It-tensjoni fil-grupp tant kibret li s-Sur Kallus talab lil Pooley biex jikkalma. B'reazzjoni Pooley assigurah li hu kien kalm ħafna għax f'dak il-ħin kien qiegħed ixarrab gerżumtu b'cocktail fid-Dolomiti. Dan ma kienx l-uniku disgwit li nħoloq fil-Partit Nazzjonalista. Fuq Facebook, David Grishti, chairman tal-Azad u qrib ħafna ta' Simon Busuttil, tella ritratt tal-Kafè Premier u f'botta ċara li tmexxija preżenti tal-partit għalilhom li meta tarmi ruħek il-konsistenza u l-kredibilità tkun tlift kollox. Kompla miegħu Paul Borch Oliveru semma lis-Sindku tal-Belt għalli l-Belt minn waħda umilissima spiċċat umiljata. B'reazzjoni l-Viċi Sindku Nazzjonalista tal-Belt Christian Mikallef ma qabilx u sostna li l-Gvern fem dak li rappreżentanti tar-residenti kienu qed jitolbu, jiġifieri post ċentrali minn fejn joperaw. Dan id-disgwit kien rifless ukoll fi stqarrija li l-Partit Nazzjonalista kien kostret joħroġ satejn wara l-inawgurazzjoni u li matula tkellem b'mod ċar kif dan il-proġett kien suċċess. Madankollu lanqas kienu għadhom għaddew satejn li l-Partit Nazzjonalista ma ħareġ stqarrija jattakka lil gvern bilan li jippruvaw ipaċu xi ftit mal-klikka ta' Busuttil illi ħarġet qatta bla ħabel kontra l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista.